Sit li l-Awditur Ġenerali qal li jiswa €2,400,000, id-Dipartiment tal-Artijiet taħt it-tmexxija ta' Jason Azzopardi bijaw lill-kumpanija li tilfet kawżi l-qorti dwar l-istess sit għal €525,000. Din waħda mill-iktar konklużjonijiet li spikkaw f'wieħed minn żewġ rapporti ta' kundanna li l-Awditur Ġenerali ppubblika tnejn filgħaxija. Wieħed dwar l-art fi Spinola San Ġiljan u ieħor dwar l-art tal-Fekruna fix-Xemxija. Dwar l-art fi triq Spinola San Ġiljan li nbiegħet lil 82 Co Limited, l-Awditur kien ċar ħafna meta qal li d-Dipartiment tal-Artijiet kellu kontroll dirett tal-valur li bieħ tad-art mingħand din il-kumpanija. Meta ħares lejn il-valur li l-art inbiegħet bih, l-Awditur Ġenerali qal li l-valur għall-flus għad-Dipartiment ma kienx assigurat. Meta stabbilixxa l-prezz u bil-qbil li jidħol f'negozjati mal-kumpanija, id-Dipartiment tal-Artijiet naqas milli salvagwardja dħul ġust li jirrappreżenta l-valur tal-art, qal l-Awditur Ġenerali f'paġna 7 ta' rapport biktar minn 100 paġna. Dan dwar art li fuqha nbniet blokk appartamenti li f'deċiżjoni wara oħra tal-qorti intqal li kellha titwaqqax il-kumpanija involuta bniet fuq art tal-Gvern mingħajr ma kellha dritt. Iżda minflok isegwixxa d-deċiżjoni tal-qorti, id-Dipartiment tal-Artijiet fi żmien Jason Azzopardi għadda l-kumpanija l-art bi prezz ferm irħas mill-valur tas-suq. U dan kollu sar b'mod li wieħed diffiċli jifhem, ma tħallew ebda traċċi li joffru spjegazzjoni ta' kif ġraw l-affarijiet u min iddeċida xiex u meta. L-involviment tal-Ministru, s-Segretarju Permanenti u l-Kap tas-Segretarjat mhumiex ċari għal dan l-uffiċċju partikolarment minħabba dokumentazzjoni nieqsa. Jgħid l-Awditur li jinnota kif id-deċiżjonijiet li ttieħdu wara laqgħa fejn dawn kienu preżenti.